Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti Jeżis ma stajniex nibdew is-sena aħjar mill-li bdejnija. Friġlejn il-Mulej Ġesu, lajn tal-ħajja, lajn ta' kull maħna, lajn ta' kull manna. Jew nitolbu biex il-Mulej jatina sena tajba, sena ta' paċi, sena illi fija nersqu dejjem iktar lejh u li u l-Mulej tagħna. Nitolbu dan bl-interċessjoni ta' Marija, ommu u omna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena drib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, Gloria in excelsis Deo. Grazie.
nitolbu. U Alla, intriet li l-imqadsa Marija, issirhom mibnek u tibqa' verġni, u hekk offrejt lil bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel li nħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina, aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja, ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu, kellem lil Aaron u lil uliedu u għejdilhom, meta tbierku lil ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom. Ibierkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik islim. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena inberikhom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Iħenna lina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi il-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Iħenna lina Alla u jberikna. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Iħenna lina Alla u jberikna. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bagħat il-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' wlied. Għax intom ulied, Alla bagħat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjat Abba missier. U hekk m'intix iżjed il-sir, iżda iben, u jekk iben werrit ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla, inqumu bil-wieqfa. Alla fl-imoddi kellem il-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Maqdes skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha.
Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u ifaħħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu, kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-8 jum biex lit-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien tagħh l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Il-ġrajja li għadna kif smajna fil-Vanġelu tal-lum, ġifiri li r-rajja imorru jaġlu lejn l-ar u hemmhekk isibu lil Marija, lil Ġusepp u t-tarbija nfisqija fil-maxtura. Hija l-ġrajja li qed ngħixu aħna dalgħodu. Qed ngħixu issa dalgħodu. Il-Vanġelu mhux storja biss tal-passat, imma jirrakkonta x'ikun jiġri issa bħalissa. L-Vanġelu huwa il-kelma tal-Alla ħajja. U s-sabiħ tiegħu li aħna nistgħu ngħixu illum. X'inhu jiġri dalgħodu? Relattivament u x'hekk xi ftit jew wisq omna kmien illum u x'hekk relattivament għal ħdejn ġranet oħra. Forsi hawn minn ilhom qajjem ħafna. Ma llum normalment dak li jkun jorqod ftit iktar, aħna ġejna kmieni bħal rajja. U ħriġna malajru morna fejn? Ġejna hawnhekk fejn Ġesu. U sibna lil Ġesu wkoll fil-maxtura. Għaliex San Luqa jirrepeti għal 3 darbiet li Ġesu kellu jinstab mir-rajja f'maxtura. Għaliex? Kellu bżonn għal 3 darbiet isemmi l-maxtura. Biex mill-ewwel jippreżentanna lil Ġesu bħala l-ikel tal-ħajja tagħna. U aħna ġejna hawnhekk biex nirċievu l-ikel tal-ħajja tagħna. Biex nirċievu l-Ewkaristija. Ukoll biex nirċievu lil Ġesu fl-ikel tal-kelma tiegħu. Imma xi biddel dan kollu fil-ħajja tagħna? X'fil-ħajja tar-rajja? Dawn ir-rajja minn nies monotoni, minn nies illi prattikament kun jistennew il-ġurnata tgħaddi fuq ix-xogħol tagħhom, jirgħu in-naġġ tagħhom. Saru nies mimlin entużjażmu jgħidilna l-Vanġelu. Bdew jirrakkuntaw ma' kulħadd dak li raw u dak li l-anġlu kien qalilhom. Bdew jirrakkuntawha ma' kulħadd. X'ġralhom ir-rajja? U x'jista' jiġri lilna jew aħjar x'jixtieq il-mulej Ġesu li jiġri lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Meta aħna niltaqgħu ma' min? Meta aħna niftakru li niġu hawnhekk biex niltaqgħu mas-sors tal-ħajja tagħna, mal-oriġni ta' ħajjitna, ma' Alla tagħna, ma' dak li jżommna fil-ħajja, ma' dak li jagħtina kull ma aħna u kull ma għandna. Ma dak li jħobbna b'imħabba kbira. San Pawl qalilna fit-tieni qari, meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat li l-ibnu wieled minn mara, xi tfisser dik il-milja ta' żminijiet? Meta Alla rid iħobb lill-bniedem, rid iħobb lill-bned minnu lid-dinja bl-aħjar mod, bl-aqwa mod. Allura meta niġu aħna u nindunaw li aħna oġġett ta' imħabba hekk kbira. Il-mulej Ġesu Alla nnifsu se jsir l-ikel tiegħi fil-kelma u fl-Ewkaristija. Ejdu li intom jekk dan iħallejx xi ħaġa, sinjal fina. Anki jekk forsi għaddejjin minn diffikultajiet u minn problemi li bħalissa jieħdulna l-moħħ tagħna u forsi bħalissa wkoll itaqlu l-qalb tagħna. Meta niftakru li Alla jsir tarbija biex flok jidher qudiemna bħala Alla tal-biża' imma jidher qudiemna bħala oġġett tal-imħabba tagħna. Aħna nistgħu nħobbuh u jħobbna lura u interessanti ħafna. Għax tarbija ma tistax ma tħobbx lura lill-ġenituri tagħha. Kieku jkollna nistudjaw l-iżvilupp ta' tarbija żgħira, nindunaw illi tagħmel il-manuvri kollha possibbli u saħansitra jirnexxilha tikdeb lilha nfisha it-tarbija. Biex
biex ma tasal qatta l-punt li ma tħobbx lill-ġenituri tagħha. Nsemmilkom eżempju wieħed biss. Jekk il-ġenituri ma jagħtux każ tat-tarbija, jekk il-ġenituri ma jaqdux fil-bżonnijiet elementari tagħha, pereżempju bil-ġuħ u ma jtux tiekol, tarbija żgħira mhix kapaċi tgħid il-ġenituri tiegħi ħżiena. Mhix kapaċi tgħidha, imma x'tagħmel, x'tikkonkludi? Tgħid jien ma jistħoqlix li niġi mitmuwa. Jien ma jistħoqlix il-kura l-imħabba tal-ġenituri tiegħi. Araw kemm marbuta allura mat-tarbija, il-bżonn, il-ħtieġa li tħobb lill-ġenituri tagħha. Xi fisser dan? Ifisser li meta Alla jsir tarbija, lilna qiegħed jgħidilna jien ma nistax ngħaddi mingħajrkom. Jien ma nistax ngħaddi mingħajr ma nħobbkom. L-imħabba tiegħi għalikom hi kbira. Tant li ma ngħaddix mingħajrha. Allura din l-esperjenza li nagħmlu aħna kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija hija l-esperjenza tar-rajja li nħalluha timlina bil-ferħ u bħalhom aħna wkoll ngħidu iwa l-anġlu għandu raġun, il-messaġġier ta' Alla għandu raġun, il-kelma ta' Alla titwettaq fil-ħajja tagħna, vera il-kelma ta' Alla. Hija l-Ewkaristija, hija l-Quddisa u mas-sagramenti l-qrar u s-sagramenti l-oħra, imma b'mod speċjali l-Ewkaristija li lilna tgħinna nindunaw li l-kelma li nisimgħu hi vera, hi ħajja u tiġri f'ħajjitna. Il-mulej jagħtina fidi qawwija biex ma nħallu qatt l-Ewkaristija matul din is-sena li qegħdin nibdew, mod speċjali l-Ewkaristija tal-Ħadd. Din hi l-paċi tagħna, llum jum il-paċi. Din hi l-paċi u din hi x-xewqa ta' Marija Omm Alla. Marija hija l-omm li tagħti id-dawl il-ħajja lil-bina. Imma aħna nafu fl-istorja tal-Vanġelu, fl-istorja ta' Marija, li Marija ma tagħtix id-dawl lil-bina għalija nfisha. Ma tagħtihx għalija nfisha. Jew narawha taħt is-salib fejn Ġesu jgħidilha inti ommi imma wkoll omm il-bnedmin kollha. Inti li trid tagħtini bħala ikel, bħala sosten, bħala support lill-bnedmin, lill-uridek l-oħra. Allura il-ferħ ta' Marija, il-qofol ta' Marija ikun meta? Meta aħna wlieda nersqu lejn bina Ġesu fl-Ewkaristija. Il-mulej jagħtina sena illi verament bħar-rajja ninġabru madwar il-maxtura biex nifirħu u nfaħru lil Alla u biex din l-esperjenza tagħna ta' ferħ naqsmuha mal-oħrajn fil-ħajja tagħna ta' kuljum mingħajr ma nqogħdu nippritkaw ħafna. Imma l-paċi u lena li tagħtina l-maxtura l-oħrajn jarawh, l-oħrajn iħossuh. Is-sena tajba lil kulħadd. Jew nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Ħuti Jeżis. Fil-bidu ta' din is-sena l-ġdida ejjew induru lejn Alla li fil-milja ta' żmien bat lill-ibnu mwieled minn Marija u nitolbuh id-don tal-barka u tal-paċi fil-waqt li ntennu għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għal-Knisja biex tkun sinjal ta' tama u paċi għal bnedmin kollha nitolbu. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għal paċi fid-dinja kollha biex din is-sena ġdida tkun bidu ta' xewqa ġenwina li l-bnedmin kollha jinħabbu bħal aħwa nitolbu. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għal ġenituri li qed jilqgħu id-don tal-ħajja biex iħossu l-ħarsin ta' Ommok Marija nitolbu. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Għalina miġburin f'din l-Ewkaristija biex nimtlew bil-ferħ u s-slim u nkunu dejjem lesti li nilqgħu lill-oħrajn bl-imħabba nitolbu. Għat-talb ta' ibnek għatina l-paċi mulej. Ew nofru s-sena lil-mulej fiskiet kull wieħed u kull waħda minna u nitolbuh biex jatina din ir-relazzjoni intima mal-persuna tiegħu ħalli jkollna l-qawwa naffrontaw dak kollu li din is-sena għandha lesta lina fiskiet. Alla ħanin, inti l-bidu u t-tmiem tal-jiem tagħna fuq din l-art, isma' t-talb tagħna, eħlisna minn kull deni. Wettaq it-tajjeb tagħna, ħarisna mill-biża' u għejna ngħixu maqudejn skont il-pjan tiegħek ta' mħabba. Ikollna l-għajnuna ta' Marija, l-Om ħelwa ta' ibnek Ġesu, li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infakrukom li l-ġbir li ser isir illum waqt il-quddis ser imur bris id-dar tal-Providenza bħala parti mill-kampanja ta' ġbir ta' fondi bris din id-dar tal-Knisja. Mal-offerti tal-ħobs u l-imbit nofru wkoll il-ħajja tagħna sabiex jintrabtu dejjem u f'kollox ma' Ġesu. Inkantaw flimkien.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifrir u l-glorja ta' Ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla, int fit-tjubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna u niċċelebraw il-festa tal-imqazzhom Alla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li inti tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Infaħruk, inberkuk, inxandru l-kobor tiegħek fis-solennità ta' Marija Omm Alla, dejjem verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tibset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċa kontana li tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis.
Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Ftakar mulej, nitolbuk li ju jagħmel minna u t-ferta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel nitolbuk mulej din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul mixja tagħha fid-dinja. Għaddejtiek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-poplu kollu li int ksibt għalik. Ilqa bit-tieba u x-xewqat ta' dil-familja li int tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li dek kollha kull fejn jinsabu, waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħudna mejtin, għal benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, għal ruħ Tarċisja Ċefaj u Rita Ċarwana, għal ruħ Rose Rapa, Marija Tard u skont l-intenzjoni ta' persuna, u għal ħudna mejtin kollha li ħallew din id-dinja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-sadla tiegħek fejn nittamaw li ħana wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja kollha kemm hi b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfri lilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex f'tiġrib, isteħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu il-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mstiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejja. Nippreparaw lilna nfusna għat-qarbin
biex din it-qarbina tkompli timlina bil-preżenza ta' Alla, ħalli nkunu tassew amara ta' Alla fostna. Inkantaw flimkien. Bħala ratt il-ħaj l-mulej illum sejrin nitolbu ninvokaw l-Ispirtu Santu fil-bidu ta' din is-sena l-ġdida. U allura nistedinkom sabiex inqumu bil-wieqfa u sejrin inkantaw flimkien l-innu tal-Veni Creator. Altissimi Dominum Dei, fons vivus ignis caritas, et spiritualis unctio. Digitus paterne dextere, turite promissum Patris, sermone ditans guttura. Infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis, virtute
te firmans perpeti. Pacemque dones protimus, ductore sic te previo, vitemus omne noxiu. Noscamus atque filiu, teu Diusque Spiritu, credamus omni tempore. Via mortui, surrexic ac paraclito, in seculorum secula. Amen. Nitolbu. Kolna ferħana mulej, tqarbilna bis-sagramentijek, għamel din it-qarbina tkun tiswilna l-ħajja ta' dejjem lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-imqadsa Marija dejjem verġnija Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Sidna. Fissem il-kapitlu tal-katedral, fissimkom għaw prezenti, nati s-sena tajba lilek, Aziz Eccellenza, illi kont prezenti maħna l-bieraħ u anke l-lum f'din l-ewwel Ewkaristija għal din is-sena l-ġdida, nawgurawlek minn qalbna sabiex tkompli matul din is-sena il-vista pastorali fid-djoċesi tagħna, bġejt u fejda għal komunità djoċesana kollha tagħna. Nieħu anke din l-okkażjoni biex nawguralkom is-sena tajba, inħeġġiġkom ħafna sabiex il-bambin u l-presepju fid-djar tagħna jibqgħu sal-ħadd li ġej meta niċċelebraw is-solennità tal-Epifanija tal-Mulej Ġesu. Illum il-quddies ikompli bħal ħinijiet kollha ta' nhar ta' Ħadd u allura l-lejla jkollna żewġ quddisiet fis-sitta u fis-7:15. Grazzi Arċipriet, nirreċiproka jien ukoll l-awguri tiegħi lill-kapitlu tal-katedral, lilek Arċipriet lill-parroċċa, mu speċjali lilkom ilkoll, imma l-iktar lil dawk li għaddej minn momenti jibsa fid-djar tagħhom fil-mart, fis-solitudni, fl-inkwiet. Il-Mulej jagħtina verament il-kuraġġ u l-qawwa biex naffrontaw anki dan id-don tal-ħajja l-istorja tagħna bid-diffikultajiet kollha li ġib magħha. Il-Mulej magħkom. Alla għajn u bidu ta' kull ħajja, jagħtikom il-grazzja tiegħu, jimlikom u jfawarkom bil-barka u jħariskom u jżomkom qawwija u sħaħ matul is-sena kollha. Amen. Iwettaqkom fil-fidi, jqawwikom fit-tama u jagħtikom imħabba b'sabar għaddej sal-aħħar. Amen. Imexxi l-ħajja u l-emil tagħkom fis-sliem, jisma' t-talb tagħkom hawn u kullimkien u jwassalkom fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.